tisbaħ f'Malta mimlija b'tama ġdida. Fejn nkunu eqreb ta' xulxin minflok aktar il-bogħod. Fejn minflok neqerdu l-ambjent insaħħuh għal uliedna. Malta fejn il-familji jirnexxu, l-innovazzjoni tagħmel suċċess u l-ħsieb ikun tassew ħieles. Gżira ta' paċi f'dinja mqalba. Fejn il-progress jitkejjel skont kemm min tkun ħieni u fejn ħadd ma jibqa' lura. Fis-26 ta' Marzu, flimkien, se nażlu lil Malta li rridu nisbħu fiha. L-għażla f'idejk. U tkun xi tkun l-għażla tiegħek, jien se nibqa' miegħek għal Malta.